Marla Grech, tfajla uċija ta' 27 sena. Sfortunatament, tilfet ħajjitha wara li kienet ilha f'koma għal 12 sena meta kienet involuta f'inċident ta' traffiku fl-ewwel ta' Marzu tal-2008. It-tfajla li dakinhar tal-inċident kellha biss 15-il sena u kienet ser tibda l-eżamijiet tas-sekk kienet passiġġiera mal-arus tagħha li kien qed iwassal lejn id-dar tagħha. Iżda sfortunatament tilef il-kontroll tal-vettura tiegħu u baqa' dieħel f'arblu tad-dawl u f'ħajt. Minħabba li Marla kienet iddikjarata li ġarbet diżabilità permanenti, ħajjet il-ġenituri tagħha, Xavier u Celestina Grech, kienet inqalbet ta' taħt fuq. Missiera u omma kienu jieħdu ħsiebha waqt li kienet qed tingħata l-kura fl-isptar f'Malta u saħansitra tilfu l-impjieg tagħhom. 5 snin ilu s-sewwieq tal-karozza Jeffrey Vella kien tressaq il-qorti tgħawdex mill-ġenituri tal-vittma fejn kien konfermat li l-inċident seħħ minħabba li Vella kien qed isuq veloċità eċċessiva. Il-qorti kienet laqgħet it-talba tal-ġenituri u sabet li l-eks sieħeb ta' binthom kien l-uniku persuna responsabbli tal-inċident u ġie ordnat mill-Maġistrat Paul Koppini biex iħallas 394,917 euro f'danni. Il-mewt ta' din it-tfajla tibqa' ġerħa mhux biss għall-familja Grech iżda anke għall-ħbieb kollha ta' Marla li kienu jafuha mill-qrib.